Il-Partit Nazzjonalista tiressaq politika ta' konvinzjoni li ġġib appoġġ anki minn kunsilli oħra li m'għandhomx maġġoranza nazzjonalista. Hekk stqar il-Viċi Sindku tal-Furjana James Aronellu matul konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Kunsill Lokali brabta ma' konferenza reġjonali li se tittella is-Sibt li ġej bl-appoġġ tar-Reġjun Port u anki l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali bit-tema tkun nirxuxtaw il-komunitajiet madwar il-Port il-Kbir. Politika taxprun fir-realtà tal-potenzjal tal-Kunsill Lokali, però politika wkoll li tixpruna l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista fi kwalunkwe aspett li jirnexxina anki konvinċejna li ngħaddu dokument b'maġġoranza assoluta fil-Kunsill Lokali fejn anke ġibna l-appoġġ għal partiti politiċi oħrajn, però wkoll permezz tal-politika u permezz tad-dokument li aħna anki nedejna permezz tad-diskussjoni ġibna wkoll magħna kunsilli oħra li forsi ma jaqblux magħna politikament il-maġġoranza li tmexxi l-Kunsill, però qed naqblu li nimxu u naħdmu għal an wieħed li naffaċċjaw il-kriżi demografika li insaħħu l-identità tar-Reġjun Port u nsaħħu fuq kollox il-ħajja tal-lokalitajiet rispettivi madwar il-Port il-Kbir. Il-konferenza se ssir fil-Grand Hotel Excelsior nhar is-Sibt 16 ta' Mejju bil-proċess ta' reġistrazzjoni jibda fit-8:09 ta' filgħodu. James Aronellu fakkar li l-Kunsill Lokali bl-appoġġ anki tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli qed jaħdem fuq dokumenti ieħor li se jkun qed iwettaq studju tal-carrying capacity tal-lokal tal-Florjana u lilin. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mis-Sindku Nigel Holland u l-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Mario Fava illi rrimarkaw kif il-kriżi demografika hija sfida reali li qed tolqot bi kbir l-identità Maltija.